Ix-xitwa li għaddiet ġabet magħha rekord assolut għalka li qatt esperjenza pajjiżna f'dawn l-aħħar snin wara l-maltempata kbira li laqtet lil pajjiżna f'Ottubru tas-sena li għaddiet, l-alka kollha minn fuq il-bajjiet kienet natfet u tneħħew b'aktar minn 177 tunellata ta' skart. Iżda sfortunatament l-isforzi li saru prattikament ma swew għal ftit li xejn e kif wara numru ta' interventi l-alka baqget tiela. Fil-fattu li s-sena li għaddiet kollha inġabru 3475 tunellata talka fil-waqt li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena diġà nġabru 2238 tunellata talka. Kien innotat kif id-Direttorat tat-Tindif fih dan il-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura qed ikollu jikri hydraulic excavator li permezz tiegħu tkun tista' tittella l-alka mill-baħar li mbagħad titħalla fil-post biex toqtor u ma tkunx ta' periklu għas-sewwieqa meta din tinġar fi trakkijiet sabiex tintrema. Il-frekwenzi ta' tindif żdiedu konsiderevolment minn frekwenza waħda għal 2 jew 3 frekwenzi u fl-għadira jsiru 3 interventi kuljum. Barra minn hekk żdiedu b'ammont qawwi l-kontenituri tal-iskart fuq il-bajjiet kollha, ġirdupjat in-numru ta' slilem li jitwaħħlu wkoll tul il-kosta. Matul l-aħħar 3 xhur l-istess ħaddiema ġabru mal-140 tunellata ta' skart minn fuq il-bajjiet ramlin li tella il-baħar miegħu.